tara l-Alla fuq mhix xi devozzjoni, mhix xi ħaġa hekk ta' pjetà hekk ta' minnu tifel tajjeb, imma tara l-Alla fuq jiġifieri illi qatt ma tinsa li dak ħuk. Mela mhux kemm se nagħmellek affarijiet, imma kemm se nkun ħuk għalhekk tagħmel affarijiet żgħar dika nara karatteristika profondissima ta' Madre Teresa. U meta inti tara lil ħuk u tżomm il-viżjoni u tara lil Ġesu fil-fqir bija l-istess ħaġa, għax tara lil Ġesu tfisser illi tilbes in-nuċċali tal-imħabba u l-imħabba tal-Alla. Dik tfisser tara l-Kristu. Mhux noqogħdu nimmaġinaw in-nies kollha bil-leħja bħal Ġesu. Imma li tħares lih bl-istess għajnejn ta' mħabba li Alla ħares lejn il-missier tiegħu meta qal dan hu ibni il-għażiż fih insib il-għaxqa tiegħi. Mbagħad sintendi imma li nista' nagħmel biex infejjaq dik il-ġerħa huwa l-mod kif nesprimi dik l-imħabba. Mhux mod kif jiena nifranka li nħobbu. Ħafna drabi s-soċjetà tagħna hekk tajtek id-drittijiet tiegħek issa daqshekk hu. Għalhekk il-żball kbir. Illi soċjetà li tinbena fuq id-drittijiet hija soċjetà li tilfet l-imħabba u qed tiggranfa mad-drittijiet. Għax id-drittijiet trid tiġġieldilhom u tiġġieled għalihom fejn m'hemmx imħabba. Għax fejn imħabba jiena mhux se noqgħod nillimita ruħi għad-drittijiet tiegħek. Mhux hekk? Għax m'għandix imħabba lejk trid tiġġanni nirrispetta d-drittijiet. U d-drittijiet huma dejjem il-minimum, l-imħabba hija dejjem il-maximum. Dik id-differenza bejn Madre Teresa u social worker li jaħdem biss b'mod uman. U din nara jiena xi ħaġa tremenda. U allura min iħobb ma jibżax miċ-ċokol. Jiġifieri jiena jekk inħobb mhux bil-fors li rrid insolvi il-problema għax l-ikbar tal-problema tal-bniedem hija il-mewt. U l-ebda mediċina, l-ebda xjenza, l-ebda kumdità, l-ebda flus qatt mu se jsolvu il-problema tal-mewt. X'hekk jiena biex niċċajta it-tobba nidilhom intkom kull ma tagħmlu tipposponu l-problema. Qatt mu se solviha, tgħidli allura ma fejqux iżul tfejqu. Imma ħankun nafu x'qed nagħmlu. X'inhi l-vera mhux soluzzjoni, għasi soluzzjoni, imma il-vera għajnuna hija li inti tpoġġi sens u tpoġġi sens ta' paċi, ta' serenità fil-mixja tal-ħajja ta' bniedem li hija taqtija kontinwa kontra tbatija il-limitazzjoni u l-mewt. Għax l-unika ħaġa li tirbaħ il-mewt hija l-imħabba. Dik hija l-ħajja. M'hemmx għalfejn immorru l-bot, meta jmut lejk xi ħadd ma tibqax tħobbu. Mela l-imħabba hija iktar qawwija mill-mewt.
U dik hija l-ħajja talla, hemm hija. U dik hija s-servizz li Madre Teresa trid tagħti lill-fqir. Trid tagħtih is-sens ta' dinjità ta' mħabba li Alla għandu għalih li tmur lil hemm id-dbatijiet kollha. Sena biex nurik l-imħabba ta' bnidem li jien, se ngħinek fid-dbatija li għandek bħalissa kemm nista' u kif nista'. Għax jekk inti għandek Down syndrome ma nistax infejjek, ma nista' nħobbok. U nista' niggustak bid-Down syndrome u ngħidu aħjar hekk, kemm ħelu t-tifel tiegħi, xi ġibil xi ansib fih. U bid-Down syndrome. Ma fejjaqiex id-Down syndrome. Imma fejjaq l-iktar ħaġa li dak it-tifel iħoss l-għoża ta' ommu ta' missieru illi japprezzaw dik. U dik hija l-fidi tagħna. U dik hija l-missjoni, missjonarji tal-karità. Mhux kemm fetħet sptarijiet u fejqet u l-ġeri, imma fej kemm tefet imħabba fejn m'hemmx imħabba kif kienet tgħidhi. Where there is no love, put some love. Mbagħad ta' bnedmin li aħna rridu dik l-imħabba nittraduċuha f'action imma contemplative din hija l-viżjoni. Imma it has to be tkun translated ngħidula jiġifieri nittraduċuha f'azzjonijiet. Għax jiena inutli ngħidlek kemm inta żgħis għalija u mbagħad ma nlibsekx jew ma naħslekx jew kien ma ngħinekx. Għax dik turi allura li jiena m'iniex lest li nikkommetti ruħi biex inħallas il-prezz tal-imħabba. Madre Teresa għamlet ħallset il-prezz sħiħ.